L-Odwa tajba. Nilqakom għal-Qudiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum, it-22 ta' Ottubru, il-Knisja tfakkar il-festa ta' San Giovanni Pawlu II. Illum, b'mod speċjali, ma nibżawx niftħu qalbna beraħ għal Kristu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Ġwan Pawlu II, Papa li ħafna minna żgur niftakruh b'għoża kbira, twieled fl-1920, kien elett Papa fl-1978 u ħadem għal iktar minn 26 sena din il-missjoni tiegħu bħala Papa biex ixandar l-aħbar it-tajba mad-dinja kollha. Aħna kellna x-xorti wkoll li Malta jiġi għaż-żewġ vjaġġi apostoliċi tiegħu u niftakru kemm lilna għamlilna il-ġid bil-preżenza tiegħu anke fostna u b'tant talim sabiħ li għaddilna. Llum nirringrazzjaw l-Alla għal dan il-Papa u nitolbu l-Mulej biex ikompli jkun ta' ispirazzjoni kontinwa anki fil-ħajja tagħna nisranija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla għani fil-ħniena li sejjaħt lil San Ġwan Pawlu II biex imexxi l-Knisja tiegħek, għatililna li msaħħin mit-tagħlim tiegħu niftħu qalbna bil-fiduċja l-grazzja salvifika ta' Kristu, il-feddej waħdini tal-bnedmin, bibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jissantan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżies, naf li t-tajjeb ma jammarx fija, jiġifieri f'ġismi. Ir-rieda tajba qiegħda hemm fija, imma li nagħmel it-tajjeb mhux hemm. Minix nagħmel it-tajjeb li rrid, imma qiegħed nagħmel il-ħażin li ma rridx. Jekk jien nagħmel sewwa sew dak li ma rridx, mhux jien mela qiegħed nagħmlu iżda dnub li hemm jammar fija. Inħoss din il-liġi ġewwa fija, meta rrid nagħmel it-tajjeb, iffeċċ qudiemi il-ħażin. Skont il-bniedem ta' ġewwa toġobni l-liġi ta' Alla, iżda nilmaħ fil-membri ta' ġismi liġi oħra titqabad kontra l-liġi ta' moħħi u tjassarni taħt il-liġi ta' dnub li hemm ġo ġismi. Imsejkem bniedem li jien, min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt? Niżżi ħajr lil Alla permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Fema tajba u erfa allimni, għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Twajjeb int u l-ġid tagħmel, allimni l-kmandamenti tiegħek. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Tkun it-tieba tiegħek il-faraġġ tiegħi, skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-jubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek il-għaxqa tiegħi.
Għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ma ninsa qatt il-preċetti tiegħek għax bihom int tagħtini l-ħajja. Tiegħek jien salvani int. Jiena nfittex il-preċetti tiegħek. Għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Infaħrek, Missier Sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom liċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies meta taraw sħaba tiela mill-punent malar tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-riħ isfel tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ġuħ b'oħra tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. U għalla ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti intu sejr miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq. Li ma jmurx ikaċkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idejn l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġx minn hemm ġew qabel ma tkun ħallas sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għala ma tiġġudikawx intom x'inhu s-sewwa. Dan hu l-kliem li Ġesu qal lin-nies meta kien qed jilmenta magħhom li kienu kapaċi jaqraw is-sinjali tat-temp se tagħmel ix-xita jew se tkun sħana, imma mhux is-sinjali ta' żminijiet. U hawnhekk jagħmel l-enfasi fuq x'inhu s-sewwa. U nafu li mhix l-ewwel darba anki li Ġesu jitkellem fuq x'inhu s-sewwa. Fl-Evanġelju skont San Ġwan għandna enfasi partikolari fuq is-sewwa, fuq il-verità. Għandna niftakru dik il-ġrajja meta kien waqt il-passjoni Ġesu quddiem Pilatu u qallu jiena lek ġejt biex nixhed għall-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Dakinhar Pilatu qallu x'inhi l-verità. Imma kif qallu hekk ħareġ il-barra biex ikellem in-nies u għalhekk m'għandniex hemmhekk ir-risposta ta' Ġesu x'inhi l-verità. Imma għandna fl-Evanġelju u kemm il-darba għax Ġesu jurina li Alla hu l-verità u li hu Alla magħmul bniedem, Alla li sar bniedem fostna u dak li jista' tassew jurina l-verità. Għalhekk li l-dixxipli tiegħu qalilhom jiena t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Wa hu li jurina l-verità dwar Alla, dwarna nfusna, li jurina l-verità dwar minn fejn ġejjin aħna l-oriġini tagħna u fejn hi d-destinazzjoni tagħna, li jurina l-verità dwar l-iskop ta' ħajjitna u li fid-dawl tal-kelma tiegħu nistgħu narfu wkoll dak li hu veru u dak li hu fals. Fil-fatt din hi l-istedina li għamel Ġesu lilna biex nimxu dejjem ma' dak li hu sewwa, nażlu aħna dak li hu sewwa. Jestedina li importanti għal ħajja tagħna speċjalment meta nkunu f'mentalità kultant li inti m'għandekx tfittex dak li hu sewwa,
imma timxi ma dak li tħoss. Tħoss xi ħaġa fik, imxi magħha. Fittex il-sodisfazzjon tiegħek, dak li jaġevolak, dak li jaqbillek, ma toqgħodx tħabber rasek fuq dak li hu sewwa, is-sewwa hu dak li inti tħoss. Ara San Pawl kemm jirraġuna differenti fl-ewwel qari li trattijew ir-Rumani, jgħid jiena nara fit-tajjeb u naf dak li hu tajjeb. Fija inħoss dak li jiġbidni ħażin u kultant nisbalja. Kultant nimxi ma dak li hu ħażin. Imma naraf dak li hu tajjeb u naf niddistingwi bejn it-tajjeb u l-ħażin. Din hija importanti ħafna għall-ħajja tagħna. U San Pawl jurina f'dan u Ġesu jispjegalna ċaru tont li aħna dan li għandna nfittxu illi narfu dak li hu tajjeb u nitolbu l-grazzja tiegħu biex anki fejn hemm bżonn niċċaħdu minn dak li aħna inħossu biex nimxu ma' dak li hu sewwa. Ġesu jgħid anki f'mumenti oħra illi jinġejt biex ngħidilkom nagħtikom il-verità teħliskom. Meta tgħixu fil-verità, il-verità teħliskom. Il għaliex huwa proprju dak li jgħidu il-kelma tiegħu hija l-verità, il-kelma tiegħu turina kif nistgħu ngħixu tassew ħilsa. U turina dak li hu sewwa biex tgħinna niġġudikaw aħna tassew dak li hu sewwa u nifirduh minn dak li hu falz. Nażlu dak li hu tajjeb minn dak li hu ħażin. Nitolbu l-mulej illum jagħtina l-erf tiegħu biex f'ħajjitna nfittxu dejjem dak li hu sewwa, dak li hu veru, dak li imexxina fit-triq tiegħu u dak li jżommna tassew ħilsa. Nessu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Aħna u nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Ġwan Pawlu II, il-waqt ningrazzjawk ta' dan il-Papa li tant meġġiet il-Knisja, nitolbuk mulej biex ikonna l-istess ħeġġa tiegħu għax-xandir tal-Evanġelju u biex ngħixuh tassew fil-mumenti kollha tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk mulej speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija jew li qegħdin ibatu l-marda tagħhom waħedhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbuk għal dawk kollha illi qed jibżgħu jimxu wara Kristu biex jiftakru fl-appell li għamel Papa Ġwanni Pawlu II propju dikinhar ta' inawgura l-Ministeru tiegħu bħala Papa tibżgħux tiftħu qalbkom għal Kristu. Nitolbu biex aħna jkollna tassew qalbna miftuħ għal Kristu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U ngħidu talba wkoll illum għall Papa Franġisku li hu s-suċċessur wkoll ta' Papa Ġwanni Pawlu II wkoll wieħed mill-magħżul minn Alla biex ikun il-Papa. Nitolbu biex aħna dejjem ikollna qalbna marbuta propju ma' dan is-suċċessur ta' Pietru u biex aħna anki fil-kliem tagħna, fl-attitudni tagħna wkoll inħeġġu din-imħabba għal dak li Alla għasel biex imexxina fil-Knisja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira ta' San Ġwan Pawlu II Papa qalbna qawwija li bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa u għalli ġej. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Ġwan Pawlu II, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fl-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek linwa ta' tifħir u ngħidu bla għeda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt ta' ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Papa San Ġwan Pawlu II u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruh u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawwiet.
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muri Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u naqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tqarbina li għamilna iżżomm ħajfina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Ġwan Pawlu t-tieni Papa biex ingħata bla għeda l-ġid tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid u anke kif wera x-xewqa l-Papa Franġisku bi preparazzjoni għas-Sinodu tal-Isifijiet ta' sentejn oħra tkun knisja li tisma'. Għal aktar dettalji żur vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Aħna nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Ġwan Pawlu II li kien devot kbir tat-talba tar-Rużarju u ħeġġeġna ħafna biex ngħidu Rużarju. Nofru dar Rużarju b'ringrazzjament lill-Alla ta' dan il-Papa u b'talba wkoll b'mod partikolari għall-Papa Franġisku. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani u għere l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikuli trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slim Marik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu frinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-batija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tat-tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għaffrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex f'tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex f'tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tobietna ħarisna minnan tal-infern. U ġenera rebeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħalniex f'tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Lisjiet safja. Itlob għalina. Lisjiet nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Det. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej.
ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-Feddej u Arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja minn l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Papa San Juan Paolo Tini. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lil Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-lok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.